Dokument ta' twelid datat 6 ta' Awwissu tal-1916 li jinsab fir-Reġistru Pubbliku juri kif kun jom Mr. l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Dominiku Mintoff kien tniżżel biżball bħala mifsud. Fl-aħħar ħarġa l-Gazzetta Kulħadd ħabbar li kien biss b'sentenza tal-qorti li ngħatat f'Marzu sena wara li kun jom Dominiku Mintoff ġie rranġat f'April tal-1917. Dan ifisser li għal madwar 7 xhur Mintoff kien irreġistrat ħażin għall-Istat Malti. B'dan l-istess qatt ta' twelid joħroġ kif l-eks Prim Ministru u mexxej Laburista kien ingħata 3 ismijiet kif kienet il-prassi sa ftit għexieren ta' snin ilu. Dawn kienu Dominku, Giuseppe u Concetto. Mintoff kien twieled fil-5 ta' nofsinhar f'Bormla waqt li rriżulta li l-persuna li marret tirreġistra it-twelid tiegħu kienet Situ Karmela, oħt ommu, dak iż-żmien mara tad-dar ta' 27 sena minn Bormla wkoll. Dan il-Wild Bormlejs li studja fl-Università ta' Malta fejn igradwa bħala perit fl-1939 u anke fl-Università ta' Oxford l-Ingilterra fejn kiseb masters fix-xjenzi u l-inġinerija ma żbien spiċċa jibni pajjiżna mill-ġdid fi żminijiet ta' diffikultà kbira wara t-tieni gwerra dinjija u b'mod partikolari salva l-eluf ta' familji mill-miżerja li kienu jgħixu fiha. Matul it-tieni gwerra dinjija wkoll ħadem fl-Ingilterra feltaqa' ma' Moira Deverd Betnik u iż-żewġu fl-1947. Il-koppja kellhom żewġ ulied bniet, Anne u Jana.